Fis-seduta parlamentari ta' nhar it-Tnejn waqt il-ħin tal-mistoqsijiet, id-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia għamel mistoqsija lill-Ministru Austin Gatt dwar jekk miżura partikolari imħabbra fil-budget ġietx fis-seħħ. It-tweġiba tal-Ministru Gatt kienet li minħabba l-perjodu li għaddej minnu bħalissa pajjiżna ma wiex ikollu ċans jara l-avviżi legali. Ħarriġ l-avviż legali preċiż għadni ma ngħidlekx m'ammetax bħala rewx kollha, speċjalment dal-perjodu, però ġew id-dettalji ġew approvati. Fl-aħħar jiem il-Ministru Austin Gatt kien qed jgħaddi ħinijiet twal fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Austin Gatt huwa wieħed mill-membri ewlenin ta' grupp ta' strateġija tal-kampanji elettorali tal-Partit Nazzjonalista. U qed jaħdem ma' grupp li stret ta' nies li fosthom hemm ukoll Joe Saliba u Richard Kakija Caruana. Biex jgħinuh fil-magna elettorali nazzjonalista, Austin Gatt daħal ukoll liż-żewġ tuliedu, Ġeġe u Paolo Gatt, li qed jaħdmu fuq il-kampanja tal-internet. L-impenn ta' Austin Gatt fuq il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista hija jaffettwa l-ħidma tiegħu fil-Ministeru kif tixhed ir-risposta li ta' fil-Parlament. Kien il-Prim Ministru nnifsu li ftit tal-ġimgħat ilu talab lill-Ministru Gatt biex jibda jaħseb li jħalli x-xogħol ministerjali tiegħu u jidħol fil-magna elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Li fil-ġranet li għaddew waqt li kont qed nipprepara l-bidliet fil-Kabinet. Jintkellimt ukoll ma' Austin Gatt li qiegħed preżentijaw. Waqtlu Austin, jekk int sa tiqba' bil-ħsieb li ma toħroġ, li nixtieq qed terġa' taħsibha, imma jekk sa tiqba'. Imma jekk sa tiqba' b'dal-ħsieb, trid tibda taħseb għax iktar tardi s-sena. Trid tispiċċa minn Ministru tiddedika x-xogħol tiegħek għall-partit flimkien ma' Segretarju Ġenerali ħalli l-elezzjoni li ġejja jkunu nistgħu nirħuha. Din id-deċiżjoni ta' Lorenz Gonzi kienet interpretata minn ħafna fil-Partit Nazzjonalista bħala vot ta' sfiduċja fis-Segretarju Ġenerali Paolo Borgia Olivier. U dan għaliex il-prassi dejjem kienet li jkun is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista li jmexxi l-kampanja elettorali.